Bħala partim l-impentijaw fawu l-edukazzjoni fit-tul il-Ministeru għall-edukazzjoni nida l-strategija nazjonali għall-talim tull il-ħajja sal-2030. dill strategija timxijig tfit ma l-strategija nazjonali għall-edukazzjoni li waslet fl-axar konsultazzjoni għabel din u kolt kun imnedija xar id L-strategija għall-edukazzjoni fit-tul għanda tliet pilastri ewlenin u 51 azzjoni strategika li fl-imkin jitrattaw l-opportunitajiet għall-talim immirati lejn adulti. Jeħtieġu ħilet bażiċi il-metodi u opportunitajiet ta' talim diversi biex tkun żgurata l inklusivita u li tkun żgurata l-kualita' fit-taħriġ tahriċ ta' talim tull il-ħajja. Kif spiegat mana l-uffiċjal Edukattiv għal talim fit-tull mendi mifsud, l istrateġija għanda missioni soċjali fil-qalba taħħa u għandalan li t-tejja pil-ħajja ta' dawk l-aktar bdi. Din l istrateġija għanda missioni soċjali u sa' tkun attatikas kul kull-adult, kull-individu li ġewwa malta. Per b-mod speċjali dawk il-gruppi vulnerabli. Aħna semmejna diversi gruppi vulnerabli fil-strategija fostom personi li għandhom xie forma ta' dizabilta, fostom l-immigranti u anka dawk l-adulti li meta kienu iżar ħallew l-iskola kmini u għallura għandhom nuqqas ta' kwalifiki u ħiliet. L-istrateġija se jkollha rwol ewlieni biex jintlaħħu l-miri nazzjonali biex t-izdit kemm ir-rata ta' impjieg kif ukoll il-parteċipazzjoni tal-adulti fit tallin waqt li titnaqqas ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Il-benefiċċji tat-tagħlim tul il-ħajja ma jiqfux fuq livell <schnell> individwali iżda għandhom effetti li jinxterdu fuq il-livelli kollha tas-soċjetà. Ħajzd it-taħriġ u ħajjiżdiet it-taħriġ fil-komunità. Allura l-adult li forsi <forced high> jħossu. <-tuba> li hemm ċertu jinnaf, forsi ma kellhomx esperjenzi żbieħ meta kienu iżar l-iskola, illum il-ġurnata m'għandhomx għalfej jitlu ġo skola formali imma jistgħu jitalmu anka fil-komunità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Green ma saħaq kif l-edukazzjoni hija ċavetta li tajn biex il-pajjiż jimxil il, jimx il li tagħti l-mobbiltà ta soċjali u li jint min għandek l-istess so opportunità daqs ieħor li tavanza fil-ħajja u tilħaq l-aspirazzjonijiet kollha tiegħek. Il-segretario permanenti fiħdan il-Ministeru Matthew Vella għal kif di l istrateġija i ċavetta tal mobilità soċjali e kif għandalan li tnaqqas l-esklużjoni soċjali billi t il-parteċipazzjoni fl-edukazzjoni u il taħriġ